363 żagħżugħ minn fost 700 li ħadu sehem fi stħarriġ tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ jemmnu li l-età tal-kunsens sesswali għandha tinżel għal 16-il sena. Ir-riżultat tal-istħarriġ kienu ppubblikati f'rapport li kien ippreżentat lil Whip tal-Gvern Godfrey Farrugia u Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Chris Agius. L-istħarriġ sar fi żmien 12-il ġurnata u kien aċċessibbli fuq mezzi soċjali. Il-maġġoranza li rrispondew il-kwestjonarju kienu żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena, segwiti minn dawk ta' bejn 21 u 25 sena. Dawk li wieġbu li għandha tinżel l-età tal-kunsens sesswali taw ir-raġunijiet tagħhom. Jaħsbu li fl-età ta' 16-il sena iż-żgħażagħ ikunu kapaċi jieħdu deċiżjonijiet, ikunu f'qagħda finanzjarja tajba biex jixtru kontraċettivi u jkunu kapaċi jgħidu le għas-sess. Oħrajn irrimarkaw li l-bidla għandha ssir biex jitnaqsu l-anomaliji fil-liġijiet b'rabta ma' dan is-suġġett. Dawk li rispondew issostnu li l-edukazzjoni sesswali ma tirriflettix ir-realtà tal-lum, sostnew li s-suġġett għandu jkun trattat biżjed serjetà, issuġġerew li tarif dwar is-sesswalità għandha tingħata mill-primarja, għandha tkun introdotta f'numru ta' suġġetti relatati u anke semma l-bżonn li l-għalliema ikollhom taħriġ dwar dan is-suġġett. Il-Kunsill Nazzjonali għaż-Żgħażagħ ukoll ressaq ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu fosthom li jitqasmu kontraċettivi b'xejn f'postijiet ta' divertiment u li tiżdied l-età taż-żwieġ minn 16 għal 18-il sena. Samantha Paġ Gazan fih dan il-Kunsill irrimarkat il-bżonn ta' strateġija biex ikun eliminat it-tabu li jeżisti dwar is-suġġett. Inħeġġu li jkun hemm review ta' sexual health policy kif inhi bħalissa u nixtiequ ħafna li jkun hemm rappreżentazzjoni taż-żgħażagħ f'dan review board li jinħoloq. Apparti minn hekk fokajna ħafna wkoll fuq l-edukazzjoni sesswali, naħsbu li għandna bżonn naħdmu iktar biex aħna we empower young people biex jirrispettaw lilhom infushom u anke lil ħaddieħor.